kont se tqatta' dal-miliet waħdek. L-ikla tal-miliet se terġa' ssir fil-kurja tal-Arċisqof. Ingħaqad magħna ċemplinna. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibn tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. U l-avvent qed jerġa' jagħtina okkażjoni oħra biex napprofondixxu minnu Ġesu f'ħajjitna. Dak Ġesu li llum insibuh fil-Vanġelu ifaħħar l-Alla l-Missier għax il-ħwejjeġ għarrafhom li ċkejknin u l-lumli. Mhux il-min jifhem u mhux min jaħseb li huwa għaref. Jew nitolbu l-mulej li aħna jkollna din il-qalb mimlija umiltà, imħabba, ħalli narfuh dejjem aktar. Ħaj, preżenti f'ħajjitna. Poġġu fuq l-artal l-intenzjonijiet tagħna. Aħfrinna mulej ta' kemm il-darba b'suppervja warrabniek minn ħajjitna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfrinna Ġesu ta' kemm il-kelma tiegħek ma ħadnijiex b'serjetà biex ngħixuha. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfrinna Ġesu ta' kemm il-darba aħna insejna li inti ħaj fostna u warrabniek. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fi ħnina tiegħek mulej il-qatt talb tagħna u fit-tjubitek għejnna fit-tiġrib tagħna biex nitfarġu bid-dera ta' ibnek Ġesu li ġej fostna u għat-tiżjed ma nitnizzu bit-taħsir tal-imoddi b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Qatt toħroġ fera mit-sok ta' Ġesse, qatt tinbet rimja minn eruqu. Fuqu jistrieħ l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-aqal u l-qawwa, l-ispirtu tal-erf u l-biża tal-mulej, u l-għaxqa tiegħu fil-biża tal-mulej. Ma jġudikax skont ma jidher fl-għajnejn, ma jagħti sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lil fqajrin tal-art. Isawwat il-kiefra bix-xetru ta' fommu u b'nifs xufteh joqtol lil ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbejh ikunu l-ġustizzja u l-fedel tal-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf u l-leopard mal-gidi u jeraw flimkien l-oġol u l-ferħ liljun, daqsxejn ta' tfajjel isuqhom. Il-baqra u l-ors jeraw flimkien u l-friħ tagħhom flimkien jistrieħu u liljun bħal gendus jiekol it-tiben. It-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-serb.
U t-tifel miftum iddaħħal idu fil-bejta tal-lifa u ma jagħmlux aktar deni. U anqas Sara fil-muntanja qaddisa kollha tiegħu għax mimlija l-art bl-arfin tal-mulej bħalma l-baħar u miksi bl-ilmijiet. Imbagħad jiġri f'dan il-jum li l-uruq ta' Ġesse jieqaf bħal sinjal għal popli li jfittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien tħaddar fihom l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. Flimkien tħaddar fihom l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. U Alla għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Flimkien tħaddar fihom l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. Tħaddar fihom l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar, is-salta minn baħar sa baħar u mixmara sa truf il-art. Flimkien tħaddar fihom l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. Għaxu jeħeles il-fqir li jsejjaħlu u l-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Flimkien tħaddar fihom l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem, idum ismu sakemm idum ix-xemx, bih jitbirku l-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha jisejħulu ħini. Flimkien jitħaddar fihom l-ġustizzja u slim għal dejjem ta' dejjem. Ejja mulej bil-qawwa kbira tiegħek, dawwa l-għajnejn il-qaddejja tiegħek. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom il-min għandu l-erf u d-den u wrejthom l-ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf minnu liben ħlief il-missier. Anqas minnu l-missier ħlief liben u dak li lilu liben irid jarrafulu. Imbaddar lejn id-disċipli u qalilhom u qalilhom waħedhom: ħenjin l-għajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intom, għax kif ngħidilkom jien ħafna profeti u slaten rridu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Zinn. Tgħid għadhom jgħidu għat-tfal din l-espressjoni llum meta kienet tkun xi ħaġa eżaġerata jew tidher f'għajnejna impossibbli. Kon jgħidu żinn, jiġifieri huwejja iddaħħaqnix, tgħaddinix biż-żmien, din impossibbli. Mhux ħin naqra din is-silta ta' Iżajja l-profeta li qrajna llum fl-ewwel qari. Kważi kolli ngħid flok il-kelma tal-mulej inroddu ħajr l-Alla, nibda ngħid żinn u din kif jista' jkun issir. Intom tafu xi qrajna fl-ewwel qari. Il-ħżiem ta' ġenbejh tkun il-ġustizzja u t-fedeltà il-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi u jiraw flimkien loġol u ferħ tal-jun. Daqsxejn ta' tfajja li suqhom u jkompli. Dera mill-isbaħ ta' paċi, serenità,
ta' mħabba, ta' dawn l-annimali kbar u goffi u feroċi, imma li jgħixu fl-imkien, f'armonija mal-bniedem li jista' jidher ċkejken bħal tfajjel żgħir, imma kapaċi jintegraw miegħu u l-bniedem kapaċi jintegra magħhom. Għalhekk qed ngħid f'qalbi żinn, meta se sseħħ din id-dera ta' Iżajja l-profeta. Iżajja f'dawn iż-żminijiet tal-Avvent se nisimgħu ħafna, għax Iżajja beda jippriedka lil poplu Alla li kien tilef il-fibra, kien tilef il-morali, kien tilef il-valuri u qed jinbaram mal-kurrent. U għalhekk l-ewwel parti ta' Iżajja x'il-profeta Iżajja inqasam fi 3 partijiet qabel l-eżilju, fl-eżilju u wara l-eżilju. Nisimgħu b'dan il-profeta l-ħin kollu iwassal l-aħbar lil poplu Alla, indmu duru lejn Alla se jibgħatilkom Messija fed-dej. Imma mhux kif tifhmu intom, mhux kif timmaġinaw intom. U jgħid araw għax-xebba s-sirom u jkollha tifel u jsemmuh Immanuel, Alla magħna. Imma wkoll għandna din il-profezija jew aħjar din id-dera li qed jara l-profeta Iżajja li hija impossibbli. Imma tista' tidher possibbli fl-għajnejn t'Alla. Fejn ikun hemm armonija bejn il-bniedem u l-ħolqien, Alla mal-bniedem. Din l-armonija perfetta. Tafu meta ssir realtà din il-viżjoni ta' Iżajja l-profeta? Meta ngħixu dak li qal Ġesu llum fil-Vanġelu. Vanġelu tal-lum minn San Luqa għalhekk. Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu. Kellu l-ferħ f'qalbu u jgħid li ġej ħass il-ferħ tal-Ispirtu Alla. Dak il-ferħ li ma jiġix mix-xejxi tad-dinja. Dak il-ferħ li ma jiġix minn kemm għandek flus, kemm għandek ġid. Imma dak il-ferħ li jiġi mill-Ispirtu Alla li lest jilqa' l-kelma Alla. U għalhekk Ġesu mqanqal dan il-ferħ qed jgħid infaħrek mis-sirsit is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom il-min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Niftemuha, mhux qiegħed imaqdar il-min hu għaref Ġesu, mhux qiegħed imaqdar il-min għandu d-den bħal huma studjużi kbar. Imma Ġesu qiegħed jgħid l-iktar ħaġa importanti biex tifhem il-pjan ta' Alla mhuwiex l-erf u d-den, imma l-umiltà. Għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom il-min għandu l-erf u d-den u rejthom l-iċkejknin. Iċkejknin mhux tfal żgħar dawk ukoll għandhom l-umiltà u l-ferħ ta' min kapaċi jifraħ kollox. Imma l-min għandu din il-qalb mimlija umiltà, it-Taljani għandhom kelmi iktar toqgħod f'posta. Doċilità, ħlewwa. Min għandu qalb ħelwa u darb'oħra jgħidha Ġesu, intom ta' qalb ħelwa u umli, jien ta' qalb ħelwa u umli, ejjew għandi. Din hija l-kundizzjoni vera li kull bniedem irid ikollu ta' ferħ, ta' umiltà, ta' doċilità, ta' ħlewwa. U dik ix-xena li ħabbar il-profeta Iżajja isseħħ. Għax ma sseħħx dik ix-xena għaliex il-bniedem għadu mimli supervja, rejba. Dik li bl-Ingliż ngħidula greed, tiġri wara x-xejn, aktar m'għandek aktar trid. Hemmhekk ma ssibx il-ferħ veru.
U mħabba fekk ma teżistix dik ix-xena li ra Iżajja l-profeta. Mulej, tina qalb ħelwum li bħal tiegħek. Tina l-ferħ li ġej mill-umiltà. Ħalli nistgħu narfu u naħdmu għal dinja aħjar, dinja mimlija armonija bejn il-ħolqien u int mulej, bejna bnedmin mal-ambjent kollu ta' madwarna. Armonija ta' mħabba. Ejja wissa flimkien wara li rriflettejna fuq din il-kelma ta' Alla nitolbu għall-Knisja, għall-Papa li għadu kemm temm il-vjaġġ fit-Turkija u se jtemm il-vjaġġ fil-Libanu, li mar ixerret l-imħabba Alla u l-għaqda fil-Knisja u jgħidilna kemmu sabiħ li naħdmu għall-paċi. Nitolbu għall-Papa u għall-Knisja ħatibqa' twassal dan il-messaġġ ta' tama u mħabba fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus biex ma jkollhomx f'moħħhom u f'qalbhom il-kilba għal-poter, għal-ġid tad-dinja, għal-qawwa tal-armi, imma qalbhom tkun mimlija biħlewwa ħajmexxu l-popli fl-imħabba u l-ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min għandu d-diffikultajiet fil-ħajja, huma x'inhuma fl-imħabba, fil-mart, fir-relazzjonijiet, fuq ix-xogħol biex jifhmu li l-mulej qiegħed magħhom u ma jirribellawx quddiem is-sitwazzjonijiet diffiċli ta' ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżies mejtin tagħna biex issa huma li bdew il-ħajja fl-eternità igawdu l-mulej fid-dawl ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex nixxenqu u naħdmu għal paċi fid-dinja, għall-armonija, mimlijin ħlewwa u mħabba f'qalbna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna int li int ta' qalb ħelwa bumli, ejna narfuk, nejxu bik fiku miegħek. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Is-sagrifiċċju għat-tifħiru l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Taffi mulej il-korla tiegħek, il-qatt tal-pumli u s-sagrifiċċju tagħna u fejn ma jwasslux il-merti tagħna għatina lajnuna int fil-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħu mlejn il-mulej. U niżuħaj nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. U
bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jien tħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dier il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennew bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli u l-qtajiet kollha tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek aħna u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Ożanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ li d-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ li d-dixxipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rraddulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-isfijiet tagħna Charles, Joe li qed jgħinu u Anton u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza l-Om Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-Bejati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mimlijin tama fiduċja f'dan Alla li juqrib tal-bniedem għaxu missierna ejjew nitolbuh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum.
اغفر لنا ذنوبنا بحال نغفر للمنوهات علينا ودخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الداني. أهلسنا نطلبوك مولاي من كل داني، أعطينا في الطيبة والحنينة تيك الباتشي في زميننا باش نكونوا حلسة دايم من الذنوب ومخرصة من كل انكبيت احنا ونستناو ونتماو إلينا والمجيا تالسالفاتور تانا جيسو كريستو. اشتياك يصلتنا القوة والجلوريا الدايم. مولاي جيسو كريستو ليات الأبوستل تيك نحللكم سليم نعطيكم السليم تيعي تخرس لين ذنوبيتنا الزهرس لين الفيدي تالكنيسيا تيك أعطيها السليم والعقدة اللي انت تريد فيها انت لتعيش بالسلطان على دايم تدايم. آمين. الباتشي تالمولاي تكون دايم معكم ومياك وكل من القلب نسلموا ونعطوا الباتشي لشوشي الله. حروف تالا لتنهد نبيت الدنيا هن لينا. حروف تالا لتنهد نبيت الدنيا هن لينا. حروف تالا لتنهد نبيت الدنيا أتينا الباجي. دانو الحروف تالا دانو لنخد نبيت الدنيا حنين احنا لمستيدنا اللكلة تالخروف. مولاي ما يستحقليش لتدخل تحت السقف تياي ازدايد بس كلمة واحدة وروحي تكون مفيقة. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. nitolbu. Issa li ħadna dal-ikel tas-sema, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex bis-sem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla.
kont se tqatta' dal-miliet waħdek. L-ikla tal-miliet se terġa' ssir fil-kurja tal-Arċisqof. Ingħaqad magħna ċemplinna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana eħlesejna u għafmana, glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u ritikun bnidem bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ord u ereq l-araq tad-demm. Mixxierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u d-daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Snima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u d-daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija Slima tal-mewtana. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa
مبارك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Tielet misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek mbirka int fost in-nisa, mbarek il-frott
tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu, li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu għafrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ. Meta sitna Marija ippreżentat lil bina Ġesu fit-tempju. Xxirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Hija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu, li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tad-dbatija. Meta s-Sinu tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa,
Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietta, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġena l-erbiħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Slima lik sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tana. Slima lik li lek najdu, għalix aħna t-turufnati u li teva. Li lek nitnidu, aħna li nibku nolfu, f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawa li dawk il-għajnejn tijak u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijak, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa, għal-bżonnijiet tiegħu, bixxirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu smana. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu Santu Alla. ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Qazza xeba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja Alla. itlob għalina, Om li żjed safja. itlob Om għalina, li żjed nadifa. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om bla teba.
Itlob għalina. li tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min fdina. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tal-Aqda. Itlob Bieb għalina. tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-nimniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlab għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-Saltan
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.